7 ta' Novembru San Willibrord, Isqof ta' Utrecht, għex bej is-snin 658 u 739. Twilet fin-Northumbria fit-tramuntana tal-Ingilterra fis-sena 658. Ta' 7 snin insibuh jitgħallem fil-monasteri ta' Ripon. Immexxi minn San Wilfrid wara mar l-Irlanda ma' San Egbert u ma' San Wigbert. Ordna saċerdot ta' 30 sena fis-sena 688 telaq sentej wara ma' 11 il-Benedittin lejn il-Frisja fl-Olanda fejn ippriedka u kkonverta bosta pagani. Fit-22 ta' Novembru tas-sena 695 fil-Bażilika ta' Santa Ċiċilja in Trastevere ġewwa Ruma f'jum il-festa tagħha il-Papa San Serġju wieħed ikkonsagrah isqof u taħt l-isem ta' Klement Willibrord waqqaf is-sedja tiegħu f'Utrecht li tagħha kien l-ewwel isqof u ddedika l-katedral tiegħu lis-Santissimu Salvatur bħall-Katedral tal-Lateran ta' Ruma u dak ta' Canterbury fl-Ingilterra. Waqqaf ukoll il-monasteru ta' Echternach fil-Lussemburgu u ippriedka wkoll fid-Danimarka u fil-Gżejjer ta' Helgoland. Kull fejn mar waqqa l-idoli u bena knejjes insara. Kien mejjum mill-Apostlu tal-Ġermanja San Bonifaċju Benedittin Ingliż bħalu u infaħħar ħafna mid-duttur tal-Knisja San Beda Benedittin Ingliż ieħor. Willibrord, l-Apostlu tal-Olanda, miet ta' 81 sena fil-monasteru stess tal-Lussemburgu fis-7 ta' Novembru 739 u ġie midfun hemmhekk. Illum insibu r-relikwi tiegħu fil-Katedral Kattoliku ta' Utrecht fl-Olanda iddedikat lilu huwa l-Qaddies Patrun tal-Olanda u tal-Lussemburgu. San Willibrord kien magħruf bħala l-Apostlu għall-Frisjani huwa kien missjonarju lejn iż-żona li llum hija l-Olanda. Huwa ippriedka l-Vanġelu lill-Frasjani u d-Daniżi pagani. Kotazzjonijiet qawwija dwar il-Magħmudija u l-ħtieġa tal-fidi Kattolika spiss jinsabu fil-ħajja tal-Kattoliċi ta' dan il-perjodu, speċjalment missjonarji, qaddisin u papiet. Il-ħajja tiegħu kienet miktuba minn Alcium, skular Kattoliku ta' 8 seklu. Wara li ippriedka l-Evanġelju fost id-Daniżi huwa irrikonoxxa li kienu mazza fi pratiċi ħsiena. Konsegwentament huwa iddeċida li jġib miegħu 30 żagħżugħ pagan li magħhom irritorna lejn l-art tal-Franki. Peress li l-vjaġġ kien perikolus huwa fittex li jagħti istruzzjonijiet fil-fidi lil dawn il-pagani u jammidhom għax kif Alcium għamilha ċara huwa kien jaf li kieku imut mingħajr fidi u magħmudija kienu jintilfu. Dawn li ġejjin huma ħsibijiet tiegħu li jsostnu li m'hemm l-ebda salvazzjoni mingħajr il-fidi u l-magħmudija. Dan il-bniedem ta' Alla ipprova wkoll ixered it-talib tal-Evanġelu barra il-konfini tar-Renju Franċiż. Huwa kellu l-gazz li jippreżenta ruħu fil-qorti ta' Radbod, dak iż-żmien ir-re tal-Frisjani li kien pagan u ta' daw kollha taħtu. Kull fejn ivvjaġġa huwa xandar il-kelma ta' Alla mingħajr biża', iżda l-kemm ir-re laqa lill-bniedem ta' Alla fi spirtu umli u ġentili, qalbu kienet imwebsa kontra l-kelma tal-ħajja. Allura meta l-bniedem ta' Alla ra li l-isforzi tiegħu ma kienu swew għal xejn, huwa bidel il-kors missjonarju tiegħu lejn it-tribujiet ħarxa tad-Daniżi. Ġejna marfa li f'dak iż-żmien il-ħakkiem Daniż kien Ongendus, raġel aktar selvaġġ minn kull bima selvaġġa u aktar qiebsa minn ġebla, li madankollu permezz ta' intervent divin irċieva l-kelma tal-verità b'kull marka ta' unur.
Imma l-qaddis sab li n-nies kienu imdawra bi pratiċi ħżiena, abbandonati għall-idolatrija u indifferenti għal xi tama ta' ħajja ħjar. Għażel 30 żagħżugħ minn fosthom u rritorna magħhom għand il-poplu magħżul tal-Franki. Matul il-vjaġġ u ta' istruzzjonijiet li żgħażagħ fil-fidi u għammidhom, b'tali mod li kieku mietu tul il-vjaġġ twil fuq il-baħar jew mill-imbark ta' slavaġ li kienu joqogħdu f'dawk il-postijiet huwa ma kienx ibati it-telfin tagħhom. Dan jurina b'mod ċar illi l-qaddis kien jemmen b'ċertezza li dawk li ma kinux jinbidlu kienu jintilfu. Meta l-qaddis ikkundanna s-superstizzjonijiet tal-pagani, ir-re tad-Daniżi kien imriet. Dan huwa d-diskors li qallu. L-oġġett tal-qima tiegħek o re mhuwiex Alla imma demonju u jżommok imdawwar f'sitwazzjoni gradwali sabiex ikun jista' jitfa' r-ruħ tiegħek fin-nirien eterni. Għaliex m'hemmx Alla ħlief wieħed li ħalaq is-sema u l-art, l-ibħra u dak kollu li jinsaq fihom, u dawk li imuh fil-vera fidi se jkollhom il-ħajja eterna. Bħala qaddej tiegħu nistiednek f'dan il-jum biex tirrinunzja għall-iżbalji li missirietek taw il-kunsens tagħhom għalihom u temmen f'Alla wieħed li jista' kollox, Sidna Ġesu Kristu. Għandek tiġi mqaddes fil-funtana tal-ħajja u tinħasel mid-dnubiet kollha tiegħek sabiex billi tneħħi l-ħażen u l-inġustizzja tkun tista' minn issa l quddiem tgħix bħala bniedem ġdid fit-temperanza, fil-ġustizzja u fil-qdusija. Jekk tagħmel dan, ser tgawdi glorja eterna ma' Alla u l-qaddisin tiegħu. Imma jekk tinjorani, issa li poġġejtlek it-triq tal-ħajja quddiemek, kun żgur li mad-demonju li jissottometti ruħek għalih, inti issofri kastig bla tmiem u l-fjammi tal-infern. Meta sema dan, ir-re kien sorpriż u wieġeb, huwa ċar li t-teddid tiegħi ma waqfekx milli taddili dan kliemek li huwa mingħajr kompromessi għal emilek. Għalkemm ir-re ma kienx jemmen dwar il-predikazzjoni tal-verità, huwa bagħat lura lill-qaddis b'kull unur għand Pepin, re tal-Franki. Fid-diskors tal-qaddis ninnotaw dawn l-affarijiet li ġejjin. Huwa jiddikjara konsistenti mal-verità Kattolika li l-allat pagani huma xjaten. Huwa jiġġudika u jiddikjara b'ċertezza li jekk ir-re ma jaċċettax il-fidi jintilef. Huwa jipproklama li r-re kien se jsofri żgur piena eterna jekk ma jaċċettax li jiġi mgħammed. Din l-attitudni ta' San Willibrord hija il-fidi Kattolika vera minkejja dak li jemnu u jgħalmu numru ta' eretiċi u tradizzjonisti foloz fi żminijietna. Din hija l-pożizzjoni malma mill-Knisja Kattolika fid-dikjarazzjonijiet infallibbli tagħha kollha. Il-qaddis, jalla dan il-qaddis jitlob għalina dwar dan. Il-kapaċità ta' xi qaddisin li jippersistu minkejja l-ostakli serji li ħabtu wiċċhom magħhom hija ta' ispirazzjoni għalina wkoll. San Willibrord ra ħafna mill-kisbiet tiegħu meqruda u minkejja dan u kompla jippersevera. Forsi nistgħu nitolbuh għal perseveranza. U int, kemm tippersevera f'dak li taf li huwa tajjeb minkejja l-bruda ta' dawk ta' madwarek? Kemm int konvint mill-fidi tiegħek, hekk li lest jew lesta li tkompli tipperswadi lil dawk li m'għandhomx fidi u tagħmel minn kollox biex dawn jiksbuha? Tistħi jew tibża mir-reazzjoni tan-nies għax-xhieda nisranija tiegħek? X'inhu l-aktar importanti għalik? Li tikseb aktar erwieħ għal Alla jew li tikseb aktar nies li jirrispettawk għax tmur għal għajnhom? Talba. Omu lej Alla tagħna, inti ssejjaħ lil min trid u tibagħthom fejn trid. Nirringrazzjawk tal-li bagħat lil qaddej tiegħek Willibrord
bħala apostlu għal pajjiżi baxxi biex jibdlilhom il-qima tal-idoli f'qima u servizz lejk, Alla l-ħaj. Nitolbuk il-grazzja li nżommu lilna nfusna il-bot mit-tentazzjoni li nibdlu lilek mal-ħafna idoli li noħolqu aħna stess u li jagħmluna skjavi tagħhom. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.